L-inkompetenza tal-gvern fil-konfront tal-bidwi Malti qed tkompli tkisser il-prodott lokali u l-bdiewa Maltin dan qalu l-kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Peter Agius fejn spjega kif Malta mhux qed jintużaw biżejjed l-għodot tal-Unjoni Ewropea li jistgħu jgħinu l-bidja Maltija u li dan qed iwassal għal diffikultajiet kbar biex il-bidwi Malti jikkompeti ma' prodott importat. Peter Agius elenka numru ta' fatturi konkreti li juru biċ-ċar in-nuqqas tal-gvern li juża l-għodda tal-Unjoni Ewropea għal benefiċċju tal-prodott Malti u l-konsumatur Malti. U qal li Malta hija l-uniku stat membru tal-Unjoni Ewropea mingħajr organizzazzjoni ta' produtturi rikonoxxuta u l-mekanizmi tal-Unjoni li jipproteġu l-bdiewa u s-swieq tal-ikel fris fl-Ewropa mhux applikabbli f'Malta. B'dan il-mod Malta tiġi mċaħda sa' €2 miljun f'għajnuna diretta mill-Unjoni Ewropea li effettivament jistgħu jintużaw fl-Istati membri biex il-bdiewa jippjanaw il-provvista tagħhom jinvestu fil-kummerċjalizzazzjoni u fejn meħtieġ jikkonsidraw ukoll il-ġbir lura tal-prodotti u l-ippjanar tal-prodotti biex jiżguraw stabbiltà usa fl-istaġun tal-prodotti. Fatturi ieħor huwa li l-bdiewa Maltin qed jirċievu madwar kwart tas-sussidji tal-Unjoni Ewropea meta qabla mal-produzzjoni mit-Taljani għal ċerti prodotti. Jiġifieri illi il-bidwi Malti qed jibbenefika minn kwart biss tas-sussidju fuq il-prodott f'pagamenti diretti fuq l-istess prodott meta qabbel mal-kompetituri fisqalija. Peter Agius qal ukoll li l-istqarrija tal-President Ursula von der Leyen li l-Kummissjoni se tirtira l-liġi l-ġdida dwar il-pestiċidi tindika biċ-ċar illi l-Ewropa trid tadatta skont ma jgħid il-poplu. Għalhekk flok inwaħħlu fl-Ewropa rridu nistinkaw aktar biex insemmaw leħinna b'mod effiċjenti għal dan. Peter Agius.